Rej, tgħidilna naqa xrajt kien għal-ħabta ta' ftit wara s-satej. Kienu xi satej ukoll kien kont jabbil qiegħda hawnhekk fuq banketta fejn il-garax, wiċċilem. Kull ma smajt il-fili nfetħu kollha nfetħu l-fili, mbagħad il-bini niżel hekk. Ħofra. Mbagħad kien hemm raġel joqgħod ma' ġenba ħareġ fil-gallerija u bdejt ngħidlek li ġew oħroġ minn hemm għax fuq il-posta ma' ġembek, oħroġ minn hemm. Miskin ħareġ barra u jagħti fuq wiċċu hekk dawk li rajna ġifieri kemm trozza li plaqqa ġis sekondi. Niżel kollox, ġis sekondi kollox qed ngħidlek. Jien bqajt imbella ħadni ġifieri imbellaħ sal-lum. U xrajt forsi trab tiela ma. Issa għad bomba nukleari. Atomic bomb kif tagħmel hekk tela tiddaħla hawnhekk kollu daħna hawnhekk, kollu daħna hawnhekk. Qed ngħidlek bqajt impressjonat qalt li ġej taħdar ħaxixa tela qata bħal dik qed tela mela mhux qata. Bdejna nistaqsu ħalli naraw kien xemm xi ħadd id-dar u kien hawn tnejn ġirien tagħna għalulna fl-ofsinhar rajniha. Kelmuha qatt mela miskina hemmhekk jena. U kont tafa inti lilha? L-uniform jien ma nafix. Miwiċċa forsi nafa, imma ma nafix, hemm min nilqas naf. Naf li huma nissewwa x'qalu kulħadd beda jgħid kemm huma nissewwa. U x'għamil dak il-ħin inti x'in smajt il-ħoż? Waħilt fuq il-banketta. Waħilt, qed ngħidlek, waħilt. Ma tkunx taf x'ħataqbad tagħmel. Waħilt. Qed ngħidlek tara jien laqqas ġo film għax ukoll rajt film kont ngħid x'eżaġerazzjoni dik. Tara l-fili jinfetħu kollha ta'. Il-fili jinfetħu kollha ta' u mbagħad għamlet hekk, il-bini għamel hekk. Mhux waqa' hekk, il-bini nżel hekk. Qed ngħidlek saħt, jien ksaħt, laqqas ġo film ma taraw temmina, ħseb wara tara reali.